Il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista mar biex ikun stampat, anke jekk għad hemm kwistjonijiet jaħarqu li dwarhom m'hemmx qbil bejn iż-żewġ mexxejja ta' dak li fuq il-karta tal-vot se jkun il-Partit Nazzjonalista. Imkejjen fid-Dar Ċentrali kkonfermaw kif id-deċiżjoni aħħarija kienet li ma jistax ikun li dawn jibqgħu jkunu diskussi għax l-elezzjoni ġenerali il-ġimgħa d-dieħla u l-Partit Nazzjonalista diġà qiegħed tard. Biex tingħata l-impressjoni li dak kollu li hemm fil-manifest għandu l-barka taż-żewġ mexxejja se jkollu daħla ta' Simon Busuttil u oħra ta' Marlene Farrugia. L-ewwel darba li l-manifest mhux se jġib il-firma ta' dak li qed jaspira li jkun Prim Ministru wara l-elezzjoni. Iżda l-imkejjen tagħna fissru kif dan ma jfissirx li hemm qbil fuq kull mu propost, tant li fl-aħħar jiem reġgħu ħarġu fil-beraħ il-kwistjonijiet fejn hemm nuqqas ta' qbil. Fosthom it-trakka tal-karozzi li jidher li tista' tkun waħda mill-ewwel vittmi tal-konfużjoni fil-koalizzjoni għaliex għalkemm Busuttil qal li jfittex kompromess ma' Marlene Farrugia istqarret li fuq din m'hemmx ċans. I take on board that this is a strong point for Marlene, and because I believe in democracy, I believe we can hammer out a compromise. The Democratic Party is dead set against any division. We should not have racetrack in this country. Anke dwar il-kaċċa hemm l-istess konfużjoni. With regards to hunting, I campaigned strongly against spring hunting. To commit with hunters to help them keep the spring hunting season. Spring hunting should not happen. Min barra l-fatt li l-Partit Nazzjonalista ma kienx ħejja proposti għal manifest elettorali anke jekk ilu 4 snin fl-oppożizzjoni, dawn huma kwistjonijiet li tefgħu lura l-manifest elettorali li suppost qed tikteb Therese Komodini Kakija. Quddiem dawn iċ-ċirkostanzi, il-Prim Ministru wissa l-iktar minn darba li din mhix kwistjoni ta' ċajt u fil-Ħamrun iddikjara hekk. Għaliex il-pajjiż ma jaffordjax li jkollu Prim Ministru li jrid kull filgħodu joqgħod jinnegozja ma' xi ħadd għax immaġinaw dan. Minflok jkun hemm gvern b'saħħtu li jmexxi u li jieħu d-deċiżjonijiet jarfa'hom dad-deċiżjonijiet ikun hemm gvern dajjef b'xi siġġu wieħed maġġoranza u jkollha Marlene is-siġġu maġġoranza u kull filgħodu dan irid joqgħod jiċempli ngħidilha x'ħan nagħmel jien. Kif ħanaħdem? Kif ħanaħdem jien? Il-pajjiż ma jaffordjahomx dan l-affarijiet. Meta tkun Prim Ministru tkun qiegħed hemmhekk biex tiddeċiedi. Mhux biex toqgħod tinnegozja. Mhux biex toqgħod tipprova tiftiem wara. U dan huwa il-periklu l-kbir illi għandu il-pajjiż. Il-periklu tal-instabilità.